personalità għallum sinjuri nil-qawmana lil-Mary Rose Mallija. U taħħa dik. Tijaj dik. Il-għajnik bl-entratura bis-song tijak Mary Rose. Il-ġimma l-oħra jisimaw ftit. Mary Rose. Mux Rosa Zarbunu, Le. Issa nħallu naqra fil-background ek. U fl-istess ħin Mary Rose, il-telefonata li tatni l-ġimma l-oħra ħadd pjaċir ħafna bija u ħadd pjaċir ukoll għaliex qalt li fuq il-programm tiegħek l-ewwel ħanajda di. Għattila Melejja magħna naqgħat magħna nies iħobbu jarawk ħafna u naf il ħajdu pjaċir jisimgħu dak li ħatajdilna. X'ħatajdilna Mary Rose? X'ġara l-ġimgħa l-oħra? Da, ili ftit li kont tarraftlek xi ħaġa jiena, imma mbagħad ċemplu li jisu xi xarilu għalli il-producer tiegħi kien La Pjazza dan speċi attur u kien jipproduċini wkoll dak iż-żmien u irrekordjajna din is-song 19 sena ilu. Insomma, u għalli ridek tagħmilli r-rwol bħala attriċi ta' Domina. U li natlu di Domina x'inhi. Dak iż-żmien. Għalli ridek tagħmilli dal-karattru, insomma, tipo Grace Jones u hekk. U tħalt jien u għamiltilu dis-song. Kien semani, kanta s-saħħar ta' ta' frit. U kien jaf li il-vuċi nbiddila kif irrid u kif joġobni. U għamil di u dak iż-żmien jisu he shelved it. U issa, għalli isma' għalli hemm demand kbir għall-vuċi tiegħek, għalli ħanoħroġha iTunes u Amazon worldwide. U tlajt u rġajt il-rekordjajta bil-vuċi tijak tissa? U rekordjajt żewġ songs oħra. Iġbi ħajkunu isu trilogy. Isu trilogy, ma nafsa jagħmlu biha, ma nafx jekk hux Għaxi interessa tambat minn daqsim. Għawali Jiena xi ħaġa interessanti, xi ħaġa challenge ġdida, jiena tini dal-affarijiet u nikollhom bil-ħobs u l-ġobon. Imma kif konna qegħdin ngħidu Mary Rose, speċi meta Mary Rose kienet il-Ġermanja u għamlet sena u nofs. 16 sena. Il-Ġermanja, l-ewwel ma mort kont ma' record company ġifieri rekordjaw li Blue Summer Lies u Star of Clay ġifieri u kienet suċċess kbir. Mbagħad komplejt magħhom. U l-aħħar xogħol li għamiltu mbagħad għamilt sena u nofs nagħmel parti prinċipali f'musical li kien jismu La Pjazza. Kien miktub għalija għax kont inkanta mill-klassiku sa modern fih, kont nagħmel nirrexta bil-Ġermaniż u Taljan. U kien dan il-producer li kien jaħdem miegħi dak iż-żmien u qabel ma ġejt lura Malta. Għalli rrit nesperimenta speċi affarijiet miegħek li forsi ħadd m'għadu ma esperimenta. U kollha ġejna minn musical theatre u this song għandi miegħi tnej oħra minn musical theatre ukoll u il-grupp jismu Love and Pain featuring Mary Rose Mallija. Għalkemm baqa' jew den big dan. Dik is-slim, mela. Baqa u jerġa' din Mary Rose Mallija bħala attriċi. Għax hu rrid għandu l-ħsieb ukoll li jillonċa xi ħaġa ta' Mary Rose Mallija bħala kantanta. Għax hawnhekk mhux qed nur il-vuċi il-potenzjal kollu, hawnhekk qed ninterpreta karattru. U se jkun xi video hekk. Għandi nerġa' mmur biex nagħmel video tiegħu. L-esperjenza meta rġajt lajt. Mela. U il-bicċa xogħli li daw tant jemnu fija, tant jistmawni tajjeb, għamlu li kollox gluten u lactose free għax jiena intolerant. Mela, konna din nitkellmu kienet qed issegwina l-programm. Mela. Ħassir konferenza daqt fit-26 ta' April. Jiġifieri kull min interessat għaliex naf li batunna ħafna ma ħanieħu l-opportunità malajr. Ibatunna u naddulkom id-dettalji. Skużani Mary Rose, imma naf li intlaqa sew tajjeb. Iva, u rrid tinsaqsik meta se jagħmlu dil-laqgħa. Tik id-dettalji. Għax immur. Ġifieri laqgħuk tajjeb. Ħafna.
U jisom ħajrġaw jirxu xtawk. Għax inti ma stenejtix naħseb is-sena ġejja din l-opportunità. Jiena, per eżempju, xi 15 years ago, wara la pjazza kont se nagħmel Madam Tenadier jien fl Miserable. Kont għamilt l-audition, kienu sajtuni l-kuntratt, u mbagħad imħabba li waqal ħajta Berlin, rridu bil-forsi tuwa Lees German. Alla volja kienet inferjuri minni. Istra? Mela. U għattu s-samela l-mur Malta u nirtira. Noqot emmu. X'nirtira? L-ewwel bdejt bil-Roni, u mbagħad bdejt bil-teleserials. Eżatt. U xogħol ta' attriċi. Eżatt. Tant li tfal, per eżempju, meta għamilna il-concert version ta' Ġensna, it-tfal bdew jgħidu, ix vuċi għanda lini. Ma jafunix pala kantanta lili. Mela. Iktar jisek għamilt pala attriċi, veri. Eżatt, u speċi jisu dal-axħar sentej, jisu bdew jerġaw jisimaw Blue Summer Lies u ek. Mela, ma jindik niftakar. Blue Summer Lies. Konna għodu nisma, mela. Grek konna għamilt fl-ewel play għamilt kontekst strajin niftakar. Konna għamlu ma fejbin u konna għodu nisma Blue Summer Lights ġejjin u dik għati rehearsals. Għara kem niftakara. Vera. Dik interpretazzjoni. Kien veru żmien sabiħ ħafna ġifieri, għax kelli anke television shows u ma' Modern Talking dak iż-żmien kellna ħafna shows niġru l-ewwel hemm. Proset aħna nistidnuk tibqa' magħna Mary Rose, tieħu drink magħna u nieħdu drink miegħek insomma ta' dan is-suċċess. Jalla tal-età li jkollok inti aħna nibqgħu ta' suċċess. Bħali. Mela mhux ħankunu rtirajna dak iż-żmien. Mhux inta li tibqa' tagħmel Żgħar, Isma' law inti taħseb li sa tirtira. U ma tirtira. Li ġiet ħaġa importanti li tkun qiegħda f'pożizzjoni li tajt dil-ħaġa nagħmilha u dil-ħaġa ma nagħmilix. Le, ma x'anke intiet ħatirtira la tiġi u ma miltix. Ma miltix. Nofrulek xi ħaġa. Li ma titlif. Ma għax inti mbagħad jekk tirtira toqgħod id-dar, għal volja nieħu gost jiena, nieħu ħsieb il-ħuti u hekk speċi, imma tixjieħ taħ. Jekk ma tagħmel xejn. Fil-fatt fuq dan il-punt ukoll għax jiena hekk sejra moħħi isu ma nafxiex għax jien diġà qed nipproduċi programm ta' xi ġimagħtejn oħra. Ħanagħmlu active aging. Ħan niddiskutu li kif ma tixjieħ b'mod li tibqa' attiv. Tixjieħ ma tibqa' attiv. Għax huwa jinteressa ħafna anke lilna. Tixjieħ mill-età. Li l-emmixin. Mela. Tinħossa jiena. Wasal il-ħin li nrebħukom dan il-wallet ta' ditta